Il-Mużew tal-Katedral tal-Imdina, binja barokka li tilqa' fiha fost l-aqwa teżori prezzjużi tal-Knisja, issa fetħet il-bibien beraħ għal tfal bl-awtiżmu. Dan huwa l-ewwel proġett tax-xorta tiegħu f'Malta li sar bilan li l-mużew ikun aċċessibbli għal persuni bl-awtiżmu. Il-proġett ħarreġ 15 l-impjegat tal-mużew biex jassistu aħjar lil persuni bl-awtiżmu meta jżuru l-Mużew tal-Katedral. Fl-inaugurazzjoni tal-proġett l-Arċisqof Charles J. Scicluna qal li tfal bl-awtiżmu għandhom kapaċitajiet kbar u għalhekk kien importanti li l-mużew jiġi mammar għalihom ukoll. F'dan il-post nawgura li jkollhom stimolu biex huma jikbru fl-ispirtu u jkunu ta' kontribut straordinarju għal pajjiżna skont id-doni li rċevew. Il-kuratur tal-mużew il-Monsinjur Edgar Vella qal li waħda mill-kmamar inbidlet f'kamra apposta li fiha jistgħu jidħlu tfal bl-awtiżmu meta jiġwhom waqt id-diffiċli. Illi il-mużew ikollu wkoll il-ħabb tal-quiet time għal dawk it-tfal illi mod speċjali tfal illi ikunu autistiku jkollhom il-panic attack waqt li jkunu qegħdin fil-mużew. Ħafna drabi, sfortunatament, tfal li kienu jiġu f'din iċ-ċirkostanza biex isibu l-kwiet tagħhom mal-mama tagħhom jaħduhom fit-toilets biex jalquhom mal-kwiet għax it-tfal normalment meta jtihom l-attakk ipoġġu idejhom fuq wiċċhom. Dak ifisser shutdown. Shutdown jiġifieri ma jridx contacts. Mela inti tissiblu l-quiet time. Dan il-proġett intlaqa b'mod pożittiv mill-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri ta' tfal bl-awtiżmu. It was amazing. As Autism Parents Association, we're constantly fighting and battling and encouraging people to come and help to make their environments more autism friendly. So to have the museum today invite us with an initiative that they've actually done themselves is fantastic. It-tfal jistgħu jattendu fil-ħinijiet kollha tal-ftuħ, iżda f'jiem partikolari għal ħinijiet twal il-mużew se jiftaħ speċifikament għal dawn il-viżitaturi u l-ġenituri tagħhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo faħħar din l-inizjattiva u qal il-proġetti bħal dawn jgħinu biex tfal bl-awtiżmu jħossuhom aktar milquha fis-soċjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.